5 snin ilu emmint f'kawża. 5 snin wara din saret farsa. Dan qalu Alessandro Farrugia, l-eks kellim ta' Bernard Grech, permezz ta' kitba fuq Facebook fit-tmiem il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista l-ħadd filgħodu. Farrugia kien wieħed li mexxa l-kampanja ta' Grech flimkien mal-Blue Heroes, meta l-predeċessur tiegħu Adrian Delia kien tqaċċat minn kap 5 snin ilu. Imbagħad sar il-kellim tal-Partit Nazzjonalista u spiċċa biex ċelaq ukoll mill-pożizzjoni. Din mhix l-ewwel darba li Farrugia kritika pubblikament il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar xhur u dan għamlu anke permezz ta' artikli fil-gazzetti. Persuna minn ħdan il-Partit Nazzjonalista li tkellmet ma' One għaltinna li bħal ħafna nazzjonalisti Alessandro Farrugia tilef kull sens ta' tama dwar il-PN. Kull min irid ħares lejn is-sitwazzjoni b'mod oġġettiv jaf li din is-sitwazzjoni ta' keos enormi fil-PN u li l-problemi fil-partit huma serji ħafna li mhux se jissolvew b'sempliċiment bidla ta' kap.